Fis-sena li l-Bank of Valletta qed jiċċelebra 50 sena mit-twaqqif tiegħu, il-Prim Ministru Robert Abela jinawgura l-proġett ta' rinnovazzjoni tal-Bank of Valletta Center f'Santa Venera. Il-Prim Ministru fisser dan il-proġett bħala pass kruċjali lejn it-tisħiħ tal-istandards fl-enerġija. Irrimarka s-sinerġija bejn x'jemmen il-privat u l-Gvern li qal timliħ b'kuraġġ. Waqt l-inawgurazzjoni il-Prim Ministru flimkien ma' tmexxija tal-Bank of Valletta żar l-investiment li sar. Għalli l-pajjiż għandu għażliet qudiemu dwar jekk irid iżjed in-niċċa ekonomika tal-proprjetà li kollha konsegwenzi kbar jew jekk neħdux din in-niċċa għal livelli jmiss ta' kwalità. U hemmhekk fejn jidħol is-settur bankarju, jiġifieri li rridu nollu l-livelli tal-kostruzzjoni fuq billi konna binijiet l-antiki li jiġu retrofitted għal dawk li jikkonsmaw inqas enerġija, li jemettu inqas emissjonijiet, għal binjiet ġodda. Daħlu regolamenti dwar IPC certificate ġodda. Imma hemmhekk ukoll il-banek għandhom l-irwol biex jaġevolaw il-house loans u l-business loans ukoll li jittieħdu għal dawk il-binjiet li jinkorporaw fihom il-kriterji tas sostenibilità tal-enerġija. Dan l-investiment għal il-Prim Ministru jiservi bħala mudell ta' eżempju kif investiment jista' jsir b'mod ta' kwalità. Dwar il-budget 2025 il-Prim Ministru qal li jsostni lin-nies u joffri direzzjoni strateġika fejn il-pajjiż irid imur. Semma l-kontribuzzjoni tal-Gvern li jikkontribwixxi fil-pensjoni privata tal-ħaddiema tiegħu, miżura li fisser bħala opportunità tajba li l-pajjiż jespandi fin-niċċa tal-pensjonijiet privati li se twassal għal dħul akbar għal ħaddiema meta jirtiraw u jinħolqu fondi kbar ta' tfaddil għat-tul li jistgħu jiġu investiti għal progress tal-pajjiż. Il-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta Kenneth Farrugia ratħajr lill-impjegati li matul dawn is-sentejn u nofs illi dam għaddej il-proġett ikkollaboraw sabiex l-operat tal-bank seta' jibqa' għaddej bla xkiel. Qal li bir-rinnovament l-ispazju għall-operat kiberu llum jistgħu joperaw il fuq minn 800 persuna. Is-Sur Farrugia osserva li l-ambjent huwa aktar modernu jilqa' l-aspettattivi tal-impjegati u l-klijenti. Il-Chairman tal-Bank of Valletta, Dr. Gordon Cordina, qal li dan l-investiment jirrifletti l-impenn tal-bank li jimpenja ruħu li jkompli jiġġedded u jaddatta l-ħtiġijiet dejjem jevolvu tas-settur finanzjarju. Innota li l-isfidi li għandu qudiemu il-bank jirriflettu dak li għaddej minnu l-pajjiż, inkluż id-diġitalizzazzjoni.